Per eżempju, jekk qed titlob il-misteri tal-ferħ, allura ppreżenta lil Ġesu il-ferħat tiegħek f'kull mument tal-posta. Jekk inti m'intix ferħan, ftakar li inti m'intix iż-żokra tad-dinja, ħabib tiegħi. M'intix l-uniku persuna li teżisti fuq din l-art. Jekk inti mdejjaq hawn minnu ferħan, preżenta l-mulej il-ferħ ta' ħaddieħor. Preżentah il-ferħ ta' ħaddieħor. Għamlu tiegħek, ftakar xi riflettejna l-bieraħ aħna knisja waħda, aħna membri ta' xulxin, aħna ġisem wieħed. Jekk qed timmedita l-misteri tad-dawl, il-mod kif Ġesu wera lilu nnifsu f'diversi momenti fil-ħajja pubblika tiegħu. Allura hemmhekk ara inti kif għandek bżonn fil-ħajja tiegħek tiskopri lil Ġesu f'ċirkustanzi partikolari. Jekk inti għaddej momenti ibes, meta titlob il-misteri tad-tbatija, ikkontempla d-tbatija ta' Ġesu, però ara dik x'qed tgħidlek f'ħajtek. X'qed tgħidlek int, kif int se tgħix id-tbatija tiegħek ma' Ġesu. Fir-Rużarju dan kollu tistgħu tagħmlu. Jekk nitolbuh kif għandna nitolbuh, mhux imxi ġerri. Jekk inti iva tħares lejn il-ħajja ta' dejjem din il-glorja li hemm tistennina sistijej, Marija tfakkarna fiha fit-talba ta' Rużarju. Jekk inti tajt qalbek li jista' jkun hawn ġustizzja fuq din l-art, ġustizzja f'ħajtek, Marija turina l-ikbar ġustizzja ssir fis-sema, hija glorifikata biruħu l-ġisem. Tfakkarna fil-ħajja ta' wara l-mewt, ittina t-tama ma naqtawx qalbna. Allura sisti iva, wara naqraw is-silta mill-Vanġelu meta nitolbu Rużarju, irdu naraw il-ħajja tagħna ukoll kif qed ngħixuha fid-dawl ta' dik is-silta. Nibdew il-posta ta' Rużarju eżisti bit-talba tal-missierna. Araw kif ir-Rużarju jaqadna l-kol flimkien bħala familja waħda. Anke jekk titlob Rużarju waħdek, int maqut mal-bqija tal-Knisja kollha. Aħna wlied missier wieħed. Ir-Rużarju jaqadna flimkien. Imbagħad nitolbu l-Ave Marija eżistijej. Jislima l-ewwel parti qed nitolbu bil-Bibja għal qed nirrepetu il-kliem tal-Anġlu Gabriel. Slima lik Marija, mimlija bil-grazzja, l-mulej miegħek. Imbagħad nitolbu bil-kliem ta' Santa Elisabetta. Imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott ta' ġufek. Imbagħad ngħidu l-isem ta' Ġesu li huwa l-qalba tat-talba ta' Rużarju, Kristu. Imbagħad il-Knisja żiedet it-talba tal-Qaddisa. Kien wieħed mill-papieti li żied din it-talba, il-Qaddisa. Hemmhekk nitolbu l-Marija mbagħad tidħol għalina. Araw din it-talba kemm fiha elementi tant profondi. U din it-talba, is-sigrit ta' Rużarju hija repetizzjoni tiegħu. Ħafna jarawha boring, imma simgħu xi jgħid Ġwanni Pawlu t-tieni. Jekk din ir-repetizzjoni tal-Ave Marijiet inqisuha superfiċjalment, jista' jkun hemm it-tentazzjoni li tħares lejn ir-Rużarju bħala talba bla fejda li ddejqek. Imma hija l-kollox differenti meta Rużarju tħares lejh bħala espressjoni ta' dik l-imħabba li ma tejjaqat tmur kontra, tmur lura fuq il-persuna maħbuba bi kliem ta' tqanqil il-qalb li għalkemm jixxiebaħ fid-dera huma dejjem ġodda fis-sentimenti li jimlihom. Biex jifhem ir-Rużarju, wieħed jeħtieġlu jidħol fid-dinamika psikoloġika li għandha x'taqsam mal-imħabba. L-imħabba għandha tendenza eżistijej li tirrepeti lilha nfisha. Tiġi Valentines u tibgħat kard. U tiġi oħra u tibgħat kard oħra. U tiġi oħra u tibgħat kard oħra. L-imħabba tirrepeti. Ġiex maħbubin ma jew qati jiġu xulxin kemm inħobbok. Mod jew bieħor. Ir-repetizzjoni tal-Eva Marija eżistijej hija imħabba u xejn iktar. Jekk ir-Rużarju boring, kif ġieli smajtuni ngħid żgur, għarek kux inti u boring, għassirt persuna li ma tafx tħobb. Allura jekk toqgħod teqret li Rużarju dwejjaq, attent li mhux forsi qed tgħid li inti dwejjaq, għax tkun qed tgħid aktar dwarek milli dwar ir-Rużarju. Min iħobb jifhem ir-Rużarju u min jifhem ir-Rużarju jibda jħobb. Ġwanni Pawlu t-tieni eżistijej jkompli jgħidilna li mbagħad nitolbu l-glorja.
turina kif din it-talba twassalna f'Alla Trinità. Araw, il-Madonna ma żżommniex fuqha. Tgħidilna biex inħarsu l-ħarsa tagħna lejn Alla. U ddaħħalna fil-misteru ta' Alla Trinità ħbibtiegħi. Bej posta oħra aħna nitolbu dik it-talba, eħlisna min-nar tal-infern, kull ġenna rbieħ kollha, speċjalment dawk li għandhom bżonn ta' tnina tiegħek. Hija talba li l-Madonna talbet ġewwa Fatima li tliet tfal sabiex tiżdied fit-talba tar-Rużarju biex ninħilsu min-nar tal-infern eżistijaj. Ġwanni Pawlu t-tieni enfasizza li jekk nifmu tas-sew din it-talba niskopru il-qawwa ta' grazzi li Ġesu jrid jagħtina permezz ta' Rużarju. Isimgħu x'jikteb. Il-Knisja dejjem attribwiet effikaċja partikolari lil din it-talba. Hija u tafda l-problemi l-iktar diffiċli lir-Rużarju. L-talba korali tiegħu u l-prattika kostanti tiegħu. Xi żminijiet u ifhmu x'inhu jgħidilna l-Papa, x'profeta. Xi żminijiet meta l-Kristjanità nfisha kienet tidher medda, il-ħelsien tagħha kien attribwiet lis-seta ta' din it-talba. U Sitna Marija ta' Rużarju ġiet milquha bil-ferħ bħala dik li l-interċessjoni tagħha kisbet is-salvazzjoni. Illum minn qalbi nafda lis-seta ta' din it-talba il-kawża tal-paċi u tal-familja. Ġwanni Pawlu t-tieni fakkarna biex ma ninsewx li f'mumenti jibsa il-Knisja ħeġġitna biex induru lejn il-Madonna sabiex nakkwistaw dak li kienna bżonn minn Alla, il-ħelsien. Anka meta l-fidi nisranija kienet medda. Anka fl-Ewropa eżistijaj. U llum ġejna fl-istess ċirkustanzi li l-fidi nisranija hija medda. U għandna bżonn induru lejn Marija bit-talba ta' Rużarju. Ħalli terġa' hija ddaħħalna fil-qalb ta' bina Ġesu. Però l-Papa hemm żewġ affarijiet illi ħalla fidej il-Madonna. Il-Papa ħallihom fidej il-Madonna fi żminijietna u din iridu nifhmuha. Il-paċi fid-dinja. Id-dinja eżistija dejja għal darb'oħra minn kriżi ta' paċi. L-armamenti li jibqgħu jiżdiedu. Minn mument għal ieħor tinħoloq xi tensjoni. Min irid iżid l-armi nukleari u min irid iżid ħaġa u min irid jagħmel oħra. Jeħtieġ li niftħu għajnejna u nagħtu widen għal din ix-xewqa tal-Papa. Il-paċi fid-dinja iridu nduru lejn Marija bil-qawwa ta' Rużarju. Il-Madonna qalet ġewwa Fatima illi Alla ħalla l-paċi fid-dinja fidej Marija fis-seta ta' Rużarju. Alla ħalla l-paċi fid-dinja fidej Marija fil-qawwa ta' Rużarju. Mela l-paċi fid-dinja jeħtieġ li nitolbu r-Rużarju eżistijej. Jeħtieġ li nitolbu Rużarju, irridu nifhmuha. U t-tieni ħaġa li Ġwanni Pawlu t-tieni jinsista hija il-familja eżistijej. Iħeġġeġ sabiex ir-Rużarju jsir mill-ġdid it-talba tal-familja li tiġborna flimkien bħala familja biex nitolbu flimkien. Ġwanni Pawlu t-tieni bħal Father Ian Payton l-Amerika kien ħobb jgħid the family that prays together stays together. Il-familja li titlob flimkien tibqa' flimkien. Jeħtieġ li tassew indaħlu talba ta' Rużarju eżistijej fil-familji tagħna flimkien. Però Ġwanni Pawlu t-tieni jgħid mhux biss hija talba tal-familja, allura jħeġġiġna anke l-tfal indaruhom f'din it-talba. Imma jgħidilni hija talba wkoll għall-familji. U simgħu x'jgħid. Minnhom jgħidilna f'tant ċirkustanzi jibsa li aħna nsibu ruħna qudiemhom fi żwiġijiet f'adulterji, soċjetajiet li daħlu d-divorzju. Għaliex ma ndurux lejn omna Marija bit-talba ta' Rużarju li trid issalva l-familji tagħna. Quddiem ċirkustanzi forsi anke intom li qed tisimgħu dal-kliem fil-familji tagħkom, forsi żwiġijiet ta' awliedkom li qed jitkissru. Offruhom f'idej Marija eżistijej. Offruhom f'idej Marija. Afdawa bil-qawwa tat-talba ta' Rużarju. Ili s-sultana tal-familja u għatitlu li Ġwanni